ir-Rużarju mqaddes għas-saċerdoti. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Għażiż Ġesu, kif qatt nistgħu nirringrazzjaw kif jistħoqlok għas-saċerdoti tagħna? Huma iċċaħdu minn kollox għalina, warbu d-dinja biex imantnu n-ruħ tagħna bl-Ewkaristija u jfejqu l-ġrieħi tagħna bil-qrar. Ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek issa stess, f'turrenti bla qies ta' ilma, bi grazzi sopranaturali, li bħeffa u risposta ċerta għal din it-talba jimla b'konsolazzjoni, kuraġġ, safa u ferħ lis-saċerdoti eżiż tagħna. Għax int biss tista' urihom f'qalbhom li aħna inħobbuhom tassew u dawwar kull saċerdot fid-dirajn materni ta' ommok li bkiet u baqgħet miegħek fil-passjoni kollha tiegħek. Nitolbu dan fl-isem qaddis tiegħek, Ġesu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesenna weqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ, it-tħabbira. L-Anġlu Gabriel iħabbar lil Marija Verġni li hi kellha tkun Omm Alla, il-Kelma inkarnata. Għas-sekli li jmiss, Ġesu kien se jsir ġisem fl-Ewkaristija biex jgħixna bih f'intimità kbira miegħu. Nitolbu għas-saċerdoti li kuljum permezz tal-kliem tal-konsagrazzjoni fil-Qudiesa u permezz ta' tqarbin imqaddes iġibulna il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Nitolbu għas-saċerdoti futuri kollha li bħalissa qed jiġu formati fil-ġuf ta' ommijietom biex huma ikunu mħarsa minn kull ħsara fiżika u jaslu għall-ordinazzjoni kif Alla jixtieq minnhom. Nitolbu għal ġenerazzjonijiet futuri kollha tas-saċerdoti. Nitolbu wkoll biex is-saċerdoti jgħossu id-don taċ-ċelibat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna ġnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġri, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla,
itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, iż-żjara. Marija iżżur lill-kuġina tagħha Elisabetta, li taraf lil Marija bħala t-tabernaklu ħaj tal-mulej Sidom. Nitolbu b'mod speċjali għas-saċerdoti li jwasslu it-tqarbin imqaddes lill-morda, l-emarġinati u l-vjatku lill-moribondi. Nitolbu għas-saċerdoti kollha li b'xi mod jassistu lill-morda b'diversi modi, jagħtu pariri, jikkonfortaw, ifarġu u jikkunsilawhom. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema għadda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġri, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun l-bentija bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, it-twelid ta' Ġesu. Ġesu jitwieled f'Betlehem. L-anġli iħabbru twelidu, rejjiet u rajja jiġu jadurawh. Nitolbu li s-seminaristi kollha jikbru fil-erf u l-imħabba ta' Alla biex isiru saċerdoti qaddisin. Nitolbu b'mod speċjali għal dawk li se jiġu ordinati dal-waqt biex jibqgħu fidili tul ħajjithom kollha għal privileġġ sublimi li jkunu Kristu ieħor fostna. Nitolbu li kulħadd jasal jaraf il-valur tal-festa ewkaristika u tas-saċerdozju fost l-akbar rigali ta' Alla għalina. Nitolbu wkoll biex kull saċerdot jikkonsidra lilu nnifsu membru fil-familja mqazza, iben veru ta' Marija u Ġuseppi, u hu Ġesu is-saċerdot il-kbir. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema għadha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġri, iżdeħlisna mid-deni Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun l-bentija bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tal-ferħ, il-preżentazzjoni fit-tempju. Marija u Ġuseppi, b'ubbidjenza lejn il-liġi,
iġibu lil Ġesu fit-tempju biex ikun iddedikat lill-Alla. Xmun jesprimi l-gratitudni tiegħu lejn Alla talli lilu irrivelalu il-Messija qabel ma jmut. Nirringrazzjaw lill-Alla għas-saċerdoti kollha li bħal Xmun tawna snin twal ta' servizz b'fedeltà. Nitolbu biex huma ikunu ippremjati għal ġenerożità u s-sagrifiċċji personali kollha tagħhom. Nitolbu wkoll għas-saċerdoti li qalbhom hi imweġġa bis-solitudni, forsi bid-disperazzjoni u għax iħossuhom abbandunati. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semak da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna ġnubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġri, iżdeħlisna mid-deni ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, orina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun l-iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ. Ġesu jinstab fit-tempju. Ġesu jinstab fost l-allema fit-tempju u jirritorna d-dar u joqgħod għall-kmand ta' Marija u Ġuseppi. Nitolbu li s-saċerdoti jinstabu dejjem medija fix-xogħol ta' missierhom u jkunu ubbidjenti għat-talim tal-Maġisteru tal-Knisja, għall-Papa u għall-isqfijiet faqda miegħu. Nitolbu għas-saċerdoti novelli biex l-imħabba u d-dedikazzjoni li esperjenzaw fl-ewwel snin tas-saċerdozju tagħhom jikbru fil-futur. Nitolbu wkoll għas-saċerdoti kollha li jgħallmu il-fidi lit-tfal u lill-adulti.
Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem ammen. skont il-fema tal-Papa għal bżonnijiet u l-protezzjoni tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum,
Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmier. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, mod speċjali għall-erwieħ saċerdotali. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Latanija għas-saċerdoti. Nitolbu għal-Papa. Imlih bil-kuraġġ u l-grazzja mulej. Għal-Kardinali, l-Arċisqfijiet u l-Isqfijiet. Għatihom qalb ta' rajja mulej. Għas-saċerdoti dioċeżani. Imlihom bl-ispirtu tiegħek mulej. Għas-saċerdoti fiħdan l-ordnijiet reliġjużi. Ipperfezzjona s-sejħa tagħhom mulej. Għas-saċerdoti li jinsabu morda. Fejjaqhom mulej. Għas-saċerdoti li jinsabu fil-periklu. Eħlishom mulej. Għas-saċerdoti li huma dajfa. Qawwihom mulej. Għas-saċerdoti li huma foqra. Serraħhom mulej. Għas-saċerdoti li tilfu l-ħeġġa. Ġeddidhom mulej. Għas-saċerdoti li jinsabu mnikta. Farraġhom mulej. Għas-saċerdoti li jinsabu nkwetati. Għatihom il-paċi mulej. Għas-saċerdoti li huma anzjani. Assistihom mulej. Għas-saċerdoti li jinsabu weħedhom. Akkumpanjahom mulej. Għas-saċerdoti missjonarji. Ipproteġihom mulej. Għas-saċerdoti predikaturi. Dawwalhom mulej. Għas-saċerdoti li jigwidaw l-erwieħ. Ħarriġhom mulej. Għas-saċerdoti u reliġjużi li mietu. Wassalhom għall-glorja mulej. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom l-erf u t-tarif tiegħek. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom il-fema u l-kunsill tiegħek. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom reverenza u qima lejk. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom il-paċenzja u l-imħabba. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom l-ubbidjenza u l-ħniena. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom żelu dejjem iħeġġeġ għall-erwieħ. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom il-virtujiet tal-fidi, tat-tama u tal-imħabba. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom imħabba dejjem qawwija lejn l-Ewkaristija. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom lealtà lejn il-Papa u l-isqfijiet faqda miegħu. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom rispett lejn il-ħajja u d-dinjità umana. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom integrità u ġustizzja. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom umiltà u ġenerożità. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom qawwa fil-qadi ta' dmirijietom. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom il-paċi fis-sofferenzi tagħhom. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom imħabba kbira lejn it-Trinità. Għas-saċerdoti kollha. Għatihom imħabba kbira lejn Marija Omm Alla u ommhom. Għas-saċerdoti kollha. Għamel li jkunu id-dawl ta' Kristu. Għas-saċerdoti kollha. Għamel li jkunu il-melħ tal-art. Għas-saċerdoti kollha. Għamel li jipprattikaw is-sagrifiċċju u ċ-ċaħda tagħhom infushom. Għas-saċerdoti kollha. Għamel li jkunu qaddisa f'ġisimhom, f'moħħhom u fl-ispirtu. Għas-saċerdoti kollha. Għamel li jkunu nies ta' talb. Għas-saċerdoti kollha. Ħatiddi fihom il-fidi. Għas-saċerdoti kollha. Ħajħabirku dejjem għas-salvazzjoni ta' ruħna. Għas-saċerdoti kollha. Għamel li jkunu fidili lejn il-vokazzjoni saċerdotali tagħhom. Għas-saċerdoti kollha. Ħajbirku u jfejqu bl-idejn qaddisa tagħhom. Għas-saċerdoti kollha. Ħajkunu dejjem imħeġġa bimħabba lejk. Għas-saċerdoti kollha. Għamel li kull pass li jagħmlu ikun għall-glorja t'Alla. Għas-saċerdoti kollha. Għamel li l-Ispirtu Santu jimlihom u jagħtihom id-doni tiegħu b'abbundanza.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. أحفردنا نطلبوك مولاي. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. حن علينا Itlob għalina Qaddisa Omm Alla biex ikun jistħoq lilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Missier, Iben u Spiritu Santu, isma' t-talb li qed noffru għas-saċerdoti tagħna. Għamel li jarfu b'mod ċar il-ħidma li int qed issejħilhom għalija. Għatihom kull grazzja biex iwieġbu għas-sejħa tiegħek b'kuraġġ, b'imħabba u b'dedikazzjoni dejjiema għar-rieda tiegħek. Aħna nitolbu dan bl-interċessjoni ta' Marija, l-Omm maħbuba tiegħek u tagħhom. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.